Għattaqta qalbek, ikollok kemm ikollok żmien, ibqa' tgħallem dejjem tbissem u kun pożittiv. Kliem Doris Kanaċċati, anzjana ta' 88 sena mimlija b'enerġija żagħżugħa li ta' din l-età iddeċidiet li tikteb ktieb awtobiografiku dwar l-esperjenza pożittiva ta' ħajjitha. Ma' One News l-anzjana qaltilna li kien il-mewt ta' żewġha u l-ħafna ħin li tqatta' waħedha li ġeluha tikteb dan il-ktieb bl-Ingliż bl-isem I Remember. Dan il-ktib tibtu il-għaliex wara illi jiena tlift ir-raġel u kelli sottomettejt il-teżi li kont qed nikteb, u mbagħad bdejt ngħid issa x'se nagħmel, kif se ngħaddi żmien, filli kont imħabbta ħafna. U filli kemm illi ngħidlek ġejt bħin fidejja, kif se nuża dal-ħin. U ġini f'rasi ħalli nibda inniżel ftit ħsibijiet pożittivi tal-ħajja tiegħi kif għaddejt biex jiena nderri daqsxejn u naħseb fl-affarijiet sbeħ ta' ħajti. Doris qaltilna li s-sigriet biex taffaċċja kull sfida li ġib magħha din id-dinja hija l-pożittività. Meta tkun pożittiva fil-ħajja tgħinek ħafna. U dina jiena nista' niggarantija, mhux ngħidha ma niggarantija, il għaliex wara li bdejt inniżel dawn il-ħafna ħsibijiet, bdejt nara minn xi għaddejt f'ħajti affarijiet sbieħ, kien hemm affarijiet korroħ ukoll bħal kull persuna, imma il-ħajja dejjem ngħid li hija sfida kontinwa, u aħna rridu nkunu dejjem lesti biex nilqgħu dawn l-isfidi fil-ħajja. Għall-anzjani kollha Doris kellha messaġġ wieħed. Bniedem ma għandu jaqta' qalbu ħaqqat, speċjalment fejn jidħol it-tagħlim. Il-motto tiegħi huwa illi qatt mu tard li inti titgħallem u fejjem ir-rieda ssib it-triq u jippruvaw fil-ħajja jżommu ruhom attivi kemm jista' jkun. Jekk ma jistgħux jagħmlu ħaġa oħra. U l-pożittività fil-ħajja tgħin ħafna. Fit-tnedija ta' dan il-ktieb, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis saq kemm huwa importanti li l-anzjani Maltin Wawċin jibqgħu pożittivi u jkunu attivi fis-soċjetà. Nridu l-anzjani tagħna meta jgħalqu l-età meta jsiru pensjonanti ma jfissirx jingħalqu d-dar. Jiena kif għedt kull persuna, kull anzjana għandha ktieb, għandha storja fil-ħajja tagħha, però Doris kienet irnexxiela li tgħid l-esperjenza tagħha u żgur li meta nħares lejn Doris Kanaċċati ngħid isma' kemm għandu bżonn li jkollna aktar anzjani attivi fil-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.